Il-politika bbażata fuq iż-żieda fil-popolazzjoni qed tkompli tħalli impatt negattiv fuq bosta setturi, inkluż fil-qasam tas-saħħa. Jien meta smajtu fuq television donnu qegħdin f'xi ngħid jien pjaneta differenti mhux qed jaraw dal servizzi li huma importanti bħal-qasam tas-saħħa, fosthom anke waħda minnhom li s-Sur Karwana missu jara huwa l-kura primarja li kif saret minn 5 pazjenti naraw 3 barrani. Il-tbatija li ħaġġib iwa fuq il-popolazzjoni Maltija. Il-President tal-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel Paul Patch kien il-mistiden ta' Robert Cremona fil-programm Net Live meta kummenta fuq dak li qal din il-ġimgħa Clyde Karwana, kap eżekuttiv ta' Jobs Plus. Il-ħaddiema barranin qegħdin jiżdiedu qisu b'10,000 ruħ fis-sena. Paul Patch semma kif dawn iż-żidiet fil-ħaddiema barranin qed ikunu ta' piż ġdid tal-pajjiżna u qal li wieħed ma jistax iħares biss lejn in-numri weħidhom. Il-numru tal-barranin mhux sempliċement ħaddiema, imma anke ħaddiema meta titla' ċifra ta' 70,000, dawn ħajġibu l-familja tagħhom. Il-President tal-MUMN qal li l-isfidi fuq l-isptar huma kbar. Sfidi qed jikbru b'tali mod li la riżors umana u laqas infrastruttura mutlaħaq miegħu. Nżdied ix-xogħol bil-barranin li huwa li l-prezz li aħna tinħarsu prezzoli biex ilaħqu mad-domanda tax-xogħol bħala infermieri Qwiebel, fizioterapisti, social workers. Imma anke Malta ħajħallas prezzoli. Is-servizz ma jistax jibqa' jkun l-istess jew tajjeb kif inhu llum da żieda ta' barranin. Paul Patch semma diversi problemi li jeżistu fil-qasam tas-saħħa fosthom pazjenti fil-kuruturi li issa saħansitra qed jingħataw ismijiet bħasswali, pazjenti f'Mount Carmel li qed jorqdu fuq saqqijiet mal-art, ir-riżorsa umana li diġà kienet problema u issa saret aktar akuta, l-infrastruttura li mhux tlaħħaq u issa anke l-kwistjoni tal-lingwa li hija sfida ġdida hekk kif ħaddiema barranin fl-isptar qed jagħmluha diffiċli għall-anzjani biex jikkomunikaw magħhom sewwa. U qal li minkejja li għadna fil-bidu tax-xahar Ottubru u l-isfidi li ġib magħha x-xitwa għadhom xi ftit il-bogħod, diġà qed naraw kurituri mimlija bil-pazjenti, xi ħaġa li tneżżam id-dinjità kemm tal-pazjent u l-familjari tiegħu imma wkoll tal-ħaddiema fl-istess sptar.